Għalkemm qed ikollu kundanna waħda wara l-oħra, il-Prim Ministru Robert Abela tibqa' jiddefendi l-aġir tal-Ministru Ian Borg u ta' dawk kollha involuti fir-rekit tat-testijiet tal-liċenzji tas-sewqan. L-aħħar ċanfira wasset mill-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem, hekk kif bl-aktar mod ċar qalet li d-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela qed ikun stedina ċara u tonda għall-anarkija. L-MEA b'mod b'saħħtu kkundannat b'saħħa l-aħħar skandli qed jaffaċċja l-Gvern, dawk tal-frodi mill-benefiċċji soċjali kif ukoll ir-rekit tal-liċenzji tas-sewqan. Iżda qudiem dan kollu, il-Prim Ministru Robert Abela tibqa' jala għajnejh u jiddefendi fost oħrajn lill-Ministru Ian Borg. Għaskontu kien dmir tiegħu li jagħmel dan. Dak li jagħmel il-Ministru Borg jiena rajt sew x'kienu l-messaġġi wkoll u dak li jagħmel jirrientra fil-doveri tiegħu. Bil-Prim Ministru għal darb'oħra jiddefendi lil Ian Borg u lill-Customer Care ta' Kastilja. Niddefendi nerġa' lill-Ministru Ian Borg, lill-uffiċjali tal-Customer Care fl-uffiċċju tiegħi, lill-uffiċjali tal-Customer Care fih dan il-Ministeri oħrajn. Robert Abela stess ammetta illi saru numru ta' irregolaritajiet fil-liċenzji tas-sewqan. Pulizija tittamel xogħla wkoll billi tressaq quddiem il-qrati tagħna lil dawk illi kontrihom il-pulizija jirriżultala li allegatament twettaq irregolarità. Kien hemm iwettaq irregolarità. Jekk hemm persuni kif hemm quddiem il-qrati tagħna qed iwieġbu għan-nuqqasijiet, ifisser li sal-gratt tal-investigazzjoni tal-pulizija, ifisser li lill-pulizija rriżultawlhom irregolaritajiet. Mistoqsi minn Net News jekk se jitlob apoloġija għal dan kollu kif qed tappell l-MEA Abela għamilha ċara li mhux se jkun qed juskuża ruħu. Ħadd titlob apoloġija għal dak li seħħ? Nitlob apoloġija x'għandna lin-nies fil-bżonnijiet tagħhom. Intant staqsejna wkoll lil Robert Abela dwar l-aħħar rapporti li ħarġu fil-medja li l-Customer Care ta' Kastilja kif ukoll ta' numru ta' ministri għenu lil diversi persuni biex jipposponu il-pagamenti tagħhom lill-arms. Bil-Prim Ministru fl-ebda ħin ma ċaħad dawn ir-rapporti. Dallu dak hemm rapporti fil-medja li kien hemm numru ta' nies ukoll mill-Customer Care ta' Kastilja li għenu nies biex iħallsu kontijiet iħallsuhom tard, vera di? U għamennu Prim Ministru di? Il-Customer Care ta' Kastilja dejjem jgħin lin-nies fil-bżonnijiet leġittimi tagħhom. Tikkonferma li kien hemm hekk fl-arms ukoll għenuhom? Mhux magħruf eżatt kemm hemm nies involuti f'dan il-każ tal-arms u kemm kien hemm kontijiet li ġew indirizzati b'mod abużiv.